Minkejja li t-tiżjin hu sinonimu għal mod li bih ikun enfasizzant l-ispirtu festiv ta' dawn iż-żminijiet, il-mod ta' kif wieħed iżejjen jista' jkun ta' periklu żejjed għalih u għal ta' madwaru. Dwar dan tkellimna aktar ma' Anthony Pisani li huwa direttur tal-operazzjonijiet fid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili li qasam magħna diversi ħsibijiet x'wieħed għandu jagħmel biex iżejjen b'mod sigur mingħajr ma joħloq perikli żejda b'mod partikolari fejn jidħlu l-fustumi tad-dawli. Jekk da jibda jagħmel dak ngħidula flickering, meta mhux suppost jagħmilha, ġifieri it-tebtib tad-dawl, meta mhux suppost jagħmilha, dak huwa l-ewwel sinjal li hemm xi ħaġa ħażina bil-fistun. Importanti li l-fistuni mhux nixtruhom u nippretendu li daw ħajservu snin twal. U importanti li dak ukoll kollu expiry date, ir-raġuni huwa li meta jintrema kull darba qed indawruh f'ċerta pożizzjonijiet. Dan bil-konsegwenza li l-fustum jinqata' bir-riskju jkun dak li l-kurrent li jkun għaddej mill-wajer jikkawża xortu jqabbad dak li l-fustum ikun imwaħħal miegħu bħass-siġra tal-miliet. Attenzjoni speċjali għandha tingħata lejn kull ħaġa li taħdem bid-dawl fejn enfasizza l-importanza li ma jintużawx multiplugs iżda minflok jintużaw extensions li jkunu ċatti. U jirrejtja l-fuse. Importanti li jirrejtja l-fuse. Mhux kull plakka hija 30 amp. Tittara x'wattage għandu l-fustum u inti tirrejtja l-fuse accordingly. Ġifieri jekk da għandek inqas minn 450 watts il-wattage tal-fustum, ma tridx tagħmel fuse 30 amp, imma tbaxxi l-fuses. Pisani għadda pariru koll lil dawk li jużaw is-siġra tal-miliet ta' vera. Importanti li jsaqqija kontinwament. Jekk tkun juża siġra mejta, jiġifieri nqatat, imma qiegħda ġo pot, anke dik irid isaqqi wkoll għaliex it-sok biex niftehmu jinxef. Hawn żied jgħid li jekk wieħed iħabbat is-siġra li jkun qed juża mal-art u jaqa' ammont ta' weraq ma jużahiex għal fatt li t-sok ikun nixef ħafna u bekk ir-riskju li din tieħu n-nar ikun akbar. Il-pożizzjoni tal-Christmas tree illum il-ġurnata dewej kif qegħdin nibnu kif tidħol id-dar għandek l-open plan bil-kċina miegħek u mbagħad għandek il-kurutur fejn ikollok il-kumplament tad-dar. Ma nagħmlux il-Christmas tree fil-kurutur. Biex jekk accidentalment ikun hemm nar, ma ninqabdux hemm ġew, ma nkunux nistgħu noħorġu minn ġol kurutur minħabba il-fjammi tan-nar. Preferibilment is-siġra tal-miliet lanqas titpoġġa f'kantuniera minħabba li n-nar jinfirex aktar malajr meta jkollu ma' fejn jitla. Pisani appella wkoll biex wieħed ikun kawt ukoll tat-tiżjin li jagħmel biswit il-fireplace b'mod partikolari jekk dan ikun tal-injam veru. Huwa stqar li hawn għandu jiżejjen b'affarijiet ta' ċaquf kif enfasizza li affarijiet tal-karti u materjali ieħor li jaqbad faċilment m'għandhomx jersqu lejn din il-parti tal-kamra. Anthony Pisani qasam magħna ħsibijiet tiegħu wkoll fejn tidħol ir-responsabilità fit-toroq tagħna kif innota li s-sewqan taħt l-effett qatt m'għandu jkun b'mod partikolari f'dan iż-żmien meta jittellaw ħafna attivitajiet soċjali. Ovvjament moderazzjoni fix-xorb. Illum hawn il-faċilitajiet hawn mezzi oħra juża mezzi ieħor. Ma jgħaddix minn dak l-istorja li wara jiddispjaċih, speċjalment jekk ikun minħabba x-xorbu ikun spiċċa biex qatel l-isħabu li jkunu madwaru. Garanzija li dan omru u żmienu kemm idum ħaj jibqa' jiddispjaċih.